Il-Ministri tal-Gvern tal-Labor mhux kollha jaqblu mal-inkjesta pubblika tantu hekk illi uħud minnhom għadhom qed jinsistu fuq in-narrattiva ta' Roberta Bela, ċoe illi l-aħjar pass fil-każ ta' Jean Paul Sofija kellu jkun il issir biss l-inkjesta maġisterjali. L-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' dan iż-żagħżugħ ħabret nhar it-tnejn f'nofs attakk ta' paniku mill-Prim Ministru jinbiss wara li d-deputati tal-Gvern ivotaw kontrija. Il-ġimgħa wara nofsinhar Net News staqsa lil membru fil-kabinett ta' Bela u ex-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici kif jispjega lin-nies hemm barra l-bidla drastika li kellhom bil-Ministru jindika illi hu għadu tal-fema li kellha ssir biss l-inkjesta maġisterjali. Kif tispjega l-fatt illi ferba tiem inti u sħabek deputati tal-Gvern biddiltu il-fema tagħkom? Kif tista' tispjega lin-nies hemm barra? Nispjegaw billi ngħidu l-fatti kif huma. Jiġifieri li aħna nemmnu, jiena nemmen, il-Gvern jemmen, illi l-aqwa mod ta' kif inti tikseb il-ġustizzja huwa bis-saħħa ta' l-inkjesti in ġenere, ġifieri l-inkjesti maġisterjali. Hija inkjesta maġisterjali li fl-aħħar mill-ġurnata twassal biex min jagħmel nuqqas jitressaq il-qorti u jwieġeb għal emilu. Dan ifisser li minkejja x-xhur kollha illi għaddew id-deputati tal-Gvern għadhom ma femux jew ma jridux jifhmu l-appell tagħhom Jean Paul Sofija li ssir inkjesta pubblika sabiex ebda ma terġa' tgħaddi mill-istess dulur illi għaddejja minnu hi, sabiex bina ma jkunx miet għal xejn. Il-Ministru Bonnici kompla fuq in-narrattiva tal-imgħallem tiegħu b'attakk wieħed wara l-ieħor fuq il-ġudikatura għall-Maġistrat Marcel Farrugia fejn meta Net News saqsiha għalfejn qed jadotta dal-aġir wasaħaq illi dan hu dover tiegħu. Minkejja li għal 7 xhur u nofs u flimkien ma' sħabu opponew l-inkjesta pubblika, Bonnici jaraf illi il-poplu kienet jagħmel diversi domandi dwar kif verament seħħu l-affarijiet brabta mal-kollas ta' dik il-binja. Da x'qed jiġri? Min qed jaħbil il-min? Id-nies hekk dew isaqsu. Il-Ministru Bonnici għażel li l-injora l-fatt illi għal dawn ix-xhur kollha l-familja taż-żagħżugħ diversi għaqdiet akademiċi u anke l-Partit Nazzjonalista kienu qed jappellaw għall-inkjesta pubblika u kien biss meta il-poplu wera l-għada b'serju tiegħu illi il-Prim Ministru kellu jċedi. Il-poplu jrid risposti. Il-poplu jrid inkjesta pubblika għal dal-aħħar 7 xhur u nofs. Inkjesta maġisterjali, ħana ġanej, li qed fil-bidu. Hija l-aqwa forma biex wieħed jikseb il-ġustizzja. Ġifieri hija biss inkjesta maġisterjali tista' tippunta swaba. Francisco Catania, għal Net News.